Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu tkun magħkom ilkoll. Qegħdin fit-32 ħadd ta' matul is-sena qegħdin noqorbu anke għal tmiem ta' sena liturġika oħra li kif tafu imbagħad tagħlaq bil-festa ta' Kristu Sultan. Ejjew nħossuna lkoll milquwa minn dan Kristu l-mulej li fetħilna d-dar tiegħu. Għadna kemm kantajna il-kelma tiegħek tkeċċi d-lamijiet. Ejjew niftħu qalbna ħalli din il-kelma tidħol fina, iddawwalna u tagħtina l-kuraġġ biex inkomplu bil-mixja tagħna lejh. Fil-waqt li narfu n-nuqqasijiet tagħna, ejjew nitolbu ħuti maħfra għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Kif nagħmlu kull nhar ta' Sibt dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa nofruh dejjem għal benefatturi ħajjin u mejtin tas-santwarju kif ukoll skont l-intenzjonijiet li tpoġġew f'riġlejn Omna Marija matul din il-ġimgħa. Jew għalhekk inħossuna lkoll maqudin flimkien, aħna li qegħdin hawnhekk preżenti u dawk ħutna li qegħdin isegwuna permezz tal-mezzi soċjali. Nitolbu. O Alla ħanin li tista' kollox, fit-tiba tiegħek biet minna kull awġ biex inkunu ħilsa fir-ruħ u l-ġisem u naqduk bla xkiel ta' xejn. Bibnek Ġesu Kristu Sidina li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ktieb ta' Slaten. F'dak iż-żmien il-profeta Elija qam u rħiela lejn Sarefta. Kif wasal ħdejn bieb il-belt, kien hemm waħda armla tiġbor il-ħatab. Elija sejħilha u qalilha: jekk jogħġbok, ġib li fbieqja bela ilma x'nixrob. Iju sejra, Elija reġa' sejħilha u qalilha: ġib li wkoll jekk jogħġbok kisra ħobs f'idejk. Hija wieġbet: daqskemm hu ħaj il-mulej Alla tiegħek ma għandi xejn maħbus. Abda tqiegħ f'ġarra u ftit żejt fil-kus kull ma baqali. Ara, qiegħda niġbor biċtejn ħatab. Issa nħejja xi ħaġa għalija u għal ibni u mbagħad nikluha u mmutu. Elija wieġeb: la tibżax, mur u għamel kif qedtlek. Imma qabel għamel ftira żgħira għalija u ġibieli. Imbagħad għamel għalik u għal ibnek. Għax din hi l-kelma tal-mulej, Alla ta' Iżrael. Il-ġarra ta' tqiq ma tintemm qatt u l-kus taż-żejt ma jitbattalx sa dakinhar li l-mulej jibgħat ix-xita fil-pajjiż. U dik marret u għamlet kif qalilha Elija. Damu jieklu għal żmien hi u dara kollha. U l-ġarra ta' tqiq ma ntemmitx u l-kus taż-żejt ma tbattalx kif kien qal il-mulej permezz ta' Elija. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali ngħidu flimkien: faħħar ruħ tiegħi il-mulej. Il-mulej jagħmel ħaq lill-maħqurin u jagħti l-ħobs lill-imġewħin. Il-mulej jeħles lill-imjassrin, ngħidu flimkien: faħħar ruħ tiegħi il-mulej. Il-mulej jiftaħ għajnejn l-omja. Il-mulej jerfa lill-milwijin. Il-mulej iħobb lill-ġusti. Il-mulej iħares lill-barranin, ngħidu flimkien: faħħar ruħi il-mulej. Il-mulej iżomm lil-tim u lill-armla, imma lil-ħżiena jħarbtilhom triqathom. Il-mulej jisaltan għal dejjem, Alla tiegħek Sion minn nisel għal nisel, ngħidu flimkien: faħħar ruħ tiegħi il-mulej.
Qari mill-Ittra lil-Lut. Kristu ma daħalx f'santwarju magħmul bidejn il-bnedmin li hu biss xbija tas-santwarju veru, imma daħal fis-sema stess biex issa jidher għalina quddiem Alla. U daħal hemm mhux biss biex minn żmien għal żmien joffri lilu nnifsu bħalma l-qassis il-kbir jidħol kull sena fis-santwarju biex joffri demm ħaddieħor. Li kieku kien hekk kien ikollu jbagħti ħafna drabi sa mill-ħolqien tad-dinja. Iżda issa der darba għal dejjem meta waslet il-milja ta' żminijiet biex ineħħi d-dnub bis-sagrifiċċju tiegħu innifsu. U kif hu miktub għal bnedmin li għandhom imutu darba biss u wara dan isir il-ġudizzju, hekk ukoll Kristu wara li joffra lilu nnifsu darba biss biex jitabba bid-dnubiet tal-kotra, għad jerġa' jidher darb'oħra, mhux biex ineħħi id-dnubiet, imma biex isalva lil dawk li qegħdin jistennewh bil-ħerqa. Il-kelma tal-mulej. Inqumu bil-wieqf għall-Evanġelu. Ħenjin il-fuqra fl-ispirtu, għax tagħhom hija s-saltna tas-smewiet. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien, Ġesu kien qiegħed jgħallem fit-tempju u jgħid: Iftħu għajnejkom mill-kittieba li jħobbu dduru mat-toroq bil-bies twal, jixtiequ min iselmilhom fil-pjazzett, fis-sinagogi, joqogħdu fis-siġġijiet ta' quddiem u fil-postijiet ewlenin fil-pranzijiet, iber ruġit ir-romol u mbagħad għal wiċċ in-nies idumu ħafna jitolbu. Dawn jieħdu kundanna aktar iebsa. Ġesu kien biswit it-teżor, iħares u jara xi flus jitfgħu in-nies fit-teżor. Bosta onja bdew jitfgħu ħafna. Resqet waħda armla fqira, tefed biċtejn żgħar, jiġifieri 2 ċenteżmi. U sejjaħ lid-dixxiepli tiegħu u qalilhom: Tassew ngħidilkom li din l-armla fqira tefet iktar minn dak kollu li tefgħu fit-teżor, għax dak kollha tefgħu miż-żejjed tagħhom, imma hi fil-faqar tagħha tefet kull ma kellha, dak kollu li kellha biex tgħix. Il-kelma tal-mulej. Għal-qari, għal-kelma li l-mulej għalilna, aħna wkoll irrispondejnieh. Irrispondejnieh bil-kelmiet tas-salm, billi jedna faħħar ruħ tiegħi lill-mulej. Irrispondejnieh bir-risposta li tajna fit-tmiem kull qari. Tkun infaħħar Ġesu Kristu. Imbierek int ta' min ifaħħrek. Għaliex? Għaliex għandna nistiednu lil xulxejn illum u ngħidu tassew ruħ tiegħi faħħar lil Alla f'ħajtek. Tħallix li ħajtek tgħaddi u titlef dan iż-żmienek sabiħ li fih int tfaħħar lil Alla. U l-qari jgħidilna għalfejn għandna x'tassew nirringrazzjaw u nfaħħru lil Alla.
U tafu għaliex eżies? Għaliex Alla ma jħarrix lejna kif aħna nħarsu lejn xulxejn. Alla ma jħarrix dak li jidher minn barra, ma jħarrix lejn il-kwantità, imma jħares lejn il-qalb ta' kull wieħed u waħda minna. Interessanti, il-qari tal-lum jippreżentalna qudiemna żewġ nisa romol. L-ewwel għandna l-armla ta' Serafta, jaqqas kienet Ludija. Din fil-mument fejn il-pajjiż kollu qed isofri l-ġuħ minħabba n-nuqqas ta' xita, tilqa' f'dara lill-profeta il-dak li jwassal il-kelma ta' Alla, dak li tfisser il-profeta. U allura tara fih il-preżenza ta' Alla, avolja din il-mara mhix Ludija. U tagħtih l-aħħar ftit ħobs li se tagħmel. Kif tgħidlu baqa' ftit naġnu, naqsmuh flimkien, imbagħad jien u ibni m'għandniex niklu iżjed. U quddiem dan il-ġest, il-mulej Alla permezz tal-profeta jagħmlilha din il-weda. Il-kus taż-żejt u witqiegħ sakemm terġa' tibda tiġi x-xita m'huma ħajonqsuk qatt. Għandna mbagħad l-armla tal-Vanġelu. Ġesu qiegħed fit-Tempju ta' Ġerusalemm u qiegħed hemm bil-qiegħda jinnota lin-nies. Imma mhux jinnota lin-nies kif nagħmlu aħna. Infatti kif jibda l-Vanġelu? Jibda jikkritika lill-kittieba u jgħid oqgħodu attenti għax dawk joqogħdu jilbsu ħafna l-bies biex kulħadd iħares lejhom, isibu l-postijiet ta' quddiem biex jidhru. Għala għajnejn in-nies saħansitra, għala għajnejn in-nies idumu ħafna jitolbu. Ġesu ma jarax bħal ma naraw aħna. Ġesu qas jiġġudika. Ġesu jidħol fil-pont tal-qalb u jistqarru jgħid dik l-armla tefet aktar minn kulħadd għax tefet dak kollu li kellha biex tgħix. Interessanti, forsi ma tajniex kont, imma hemm dettall ċkejken f'dan il-Vanġelu. Meta sal Mark jgħidilna resqet waħda armla fqira u tefet biċtejn żgħar. Jiġifieri 2 ċenteżmi. Kella 2 ċenteżmi, 1 cent u 1 cent. It-tnejn tefethom ma qalet ċara waħda ħanatija u l-oħra ħanibqa' nżomma jien biex għall-inqas għandi xi ħaġa. Il-mulej Eżies ma jarax il-kwantità, ma jarax dak li hemm barra, imma li hemm ġewwa. U għalhekk aħna ħafna drabi anke l-istess rapporti ta' bejnietna nisbaljawhom għax nibqgħu fuq l-affarijiet ta' barra, fuq dak li jidher mingħajr ma nafu tassew x'hemm fil-qalb.
din il-mara tat kull ma kella. Poġġiet ħajjita f'idejn Alla. Dan hu li jfisser li tefed dik l-offerta fit-tempju. Iveżies il-mulej Alla huwa dak li jaqra id-dbatija tal-armla. Huwa dak li jaqla id-dbatijiet tiegħek. Huwa dak li jaf bil-biżat li jiena u int inġorru. Huwa dak li kapaċi jerfa' id-dbatija tagħna. Jaf xi tfisser. Huwa dak li jħenn u jimla l-qalb ta' dawk li jfittxuh. Mhux hekk qalilna s-salm dal-lejla. Ħanerġa' ftit naqrawhom dawn it-testi sbieħ li nistgħu ngħidu li dawn huma il-kredu ta' dawn iż-żewġ nisa romol. Ma ninsewx li fi żmien Ġesu mhux biss il-mara ma kienet tiswa xejn, imma saħansitra l-armla m'għandix min jiddefendija. Imma Alla isir id-difensur ta' dawk li s-soċjetà poġġiet l-aħħar post. Mhijiex taċċajt eżjes, noqogħdu attenti. Għax forsi l-dik il-persuna li inti poġġejt l-aħħar post f'ħajtek u li forsi inti ġġudikajta dik fl-għajnejn ta' Alla għandha l-ewwel post. Araw x'kienu hemm fil-font ta' qalb dawn iż-żewġ romol. Nistgħu napplikaw għalihom dan il-kliem li jikteb is-salmista. Il-mulej jagħti l-ħobs lill-imġewħin. Il-mulej jeħles lill-imjasrin. Il-mulej jiftaħ għajnejn il-omja. Il-mulej jerfa' lill-milwijin. Il-mulej iħares lill-barrani. Il-mulej iħobb lill-ġusti. Jew nitolbu hekk il-mulej il-lejla biex jagħtina dik il-qawwa li aħna nibnu ħajjitna, dak kollu li nagħmlu ma nagħmluhx għal għajnejn in-nies, imma nagħmluh bimħabba. Quddiem Alla aħna quddiem xulxejn inħobbu impoġġu il xulxejn fuq taraġġ skaletta. Dak president, dak prim ministru, dak ministru, dak jaħdem f'dak il-post, dak professur, dak papa, dak isqof, dak kardinal. Quddiem Alla aħna kollha uliedu. U mhux ħajamel preferenza. Alla jħares biss il-qalb. Mhux kemm, imma kif. Anke dak li tagħmel id-dar. Dak li tagħmel id-dar. U nispiċċa fatt normali li jgħixtu meta kont għadni l-Italja. Imma dan huwa l-fatt ta' kull ta' kull missier, tal-ġenituri kollha. Int dak il-plat li tressaq lill-familja tiegħek biex jiekol żewġek u liedek, kif għamlet din il-mara, l-armla ta' Serafta. Kif tagħmlu? Tagħmlu tassew minn qalbek? Jew qed nagħmlu għax ikolli nagħmlu biex nifranka tgergejr, ħaneħles. Jew qed nagħmlu biex nuri kemm naf. F'kollox, f'kollox. Il-mulej jara mhux il-kemm imma kif għamiltu.
u għaliex għamiltu. Għaddi niftakar waħda mill-koki li kellna li kienet issajrilna. Allura xi darba jiġri bħal kulħadd minn għalik li dak li sajjart ma ġiex tajjeb. Għaddi niftakar kienet tiġi tiskuża ruħha u tgħidilna isma' skużawni jekk illum l-ħaġin ħallejtu ftit żejda ta' fintom It-Taljani kemm huma perfetti fuq kif issajjar l-ħaġin. Isma' skużawni għax forsi li kelma ġixtew, imbagħad kienet tispiċċa u tgħid imma sajjart u dak li għamiltu minn qalbi. U aħna konna ngħidula dak l-importanti mela ġie tajjeb. Li għamiltu minn qalbek ġie tajjeb. Kemm hi xi ħaġa sabiħa li dak il-ftit li nagħmlu kull ħaġa żgħira, anzi l-affarijiet iż-żgħar, mhux l-affarijiet il-kbar, għax l-affarijiet il-kbar trejt jew ma trejtx in-nies ħadd tiġi tċabċaplek, ħadd tiġi tparla, ħajjgħidu favur, ħajjgħidu kontra, l-affarijiet iż-żgħar tal-ħajja ta' kuljum. Ejjew nitolbu l-Ispirtu Santu jenna nagħmluhom bimħabba vera, għax hemmhekk iħalli l-ġid. Ikun infaħħar Ġesu Kristi. Ejjew ħuti nistqarru il-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'Mulej wieħed Ġesu Kristu, Iben waħdini ta' Alla, imnissel mill-Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mismewwiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u ħal ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuha għalina bata taħt Ponzu Pilatu, mietu difnuh u fit-tielet jum qam minn bejn imwiet skont il-kodba mqazza u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier u għandu jerġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben li hu meqjum u weġġaħ flimkien mal-Missier u mal-Liben u tkellem f'hom il-profeti fi Knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika. Nisqar ma'mudija waħda għall-maħfra ta' dnubiet, nistenna l-qawwa mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ħuti, Ġesu jurina li hemm aktar ferħ fil-li nagħtu milli fil-li nirċievu. Ejjew nitolbu lill-Missierna biex jagħtina qalb ġeneruża mimlija fidi u imħabba. Għall-insara kollha biex ma nintrabtux mal-ġid materjali, imma narfu nużawh biex nagħmlu l-ġid u nuru mħabbitna lil xulxejn. Nitolbu. Għall-mexxejja tal-ġnus sabiex jaħdmu biex itaffu l-faqar fid-dinja ħalli tikber ukoll il-paċi dejjema fost il-popli. Nitolbu. Għalina il-koll sabiex imqawwijin mill-kelma li għadna kemm smajna, nitalmu nagħtu kull ma aħna lilna nfusna bl-istess lill-Alla bl-istess fidi tal-armla tal-Vanġelu. Nitolbu. Minn dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pinu, nitolbuk mulej dbirek bil-paċi tiegħek lill-familji kollha tagħna. Għati l-għajnuna meħtieġa lill-morda u lil dawk kollha li jduru bihom. Nitolbu. Nitolbuk mulej biex tilqa' fil-glorja ta' dejjem il-dawk ħutna li inti illum sejjaħt għal għandek huma li temmew il-pellegrinaġġ tagħhom f'din il-ħajja fit-tfittxija tal-wiċċ tiegħek. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. U Alla, ilqa' talbna u għenna nikbru fil-fidi sabiex imqawwijin mill-Ispirtu tiegħek
naħdmu għal ġid ta' xulxin, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Ħares bisliem mulej lejn is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek biex naqilgħu bit-tieba qaddisa il-frott tal-passjoni ta' ibnek li qegħdin inġeddu f'dan is-sagrament bi Kristus Siedna. Il-mulej ma'kom, nerfu lubna il-fuq, nizzuħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Għaliex int fil-ħniena tiegħek hekk ħabbejt id-dinja li battilna lil-ibnek il-waħdini biex jifdina. Rittu jsir bniedem bħalna f'kollox minn barra id-dnub biex hekk tħobb fina dak li ħabbejt fih. Bl-ubbidjenza tiegħu ksibna mill-ġdid id-doni li konna tlifna bid-diżubbidjenza tagħna. Għalhekk mulej aħna wkoll mal-anġli u l-qaddisin kollha tiegħek infaħruk u intennulek. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, ismewwiet l-art mimlija bil-glorja tiegħek u sanna fl-ola ta' smewwiet. Imbirek minn ġej fisem il-mulej u sanna fil-oli ta' smewwiet. Qaddis tas-sewwint mulej u jistħoqlok it-tifħir tal-ħolqien kollu għax bibnek Ġesu Kristu Siedna u bil-qawwa tal-Ispirtu Santu inti tagħti l-ħajja kollox tqaddes u tibqa' dejjem tiġbor għalik poplu biex minn tluħ ix-xemx sanżula jsirlek offerta safja. Għalhekk mulej ġejna hawn quddiemek b'dawn l-offerti biex ikunu konsagrati lilek. Miċ-ċokon tagħna nitolbuk qaddishom bl-Ispirtu tiegħek biex isiru l-ġisem u d-dem ta' ibnek Ġesu Kristu Siedna li bik mandament tiegħu qegħdin niċċelebraw dan il-misteru. Għaxu fil-lejl li fih ingħata għalina ħal ħobs, radlek il-ħajr, bierek, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħal kalċi, radlek il-ħajr, bierek, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabru l-mew tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek
nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-passjoni li bija ibnek fdina u tal-qawmien u it-tloħ glorjus tiegħu fis-sema, aħna li qegħdin nistennew u nittamaw it-tieni miġġija tiegħu, bratt il-ħajr nofrulek dan is-sagrifiċċju ħaj u qaddis. Ħares nitolbuk lejn l-offerta tal-Knisja tiegħek, ara fija l-vittma li bis-sagrifiċċju tagħha terġa' tħabbibna miegħek. Għamel li aħna li ser nissaħħu bil-ġisem u d-dem ta' ibnek, nimtlew bl-Ispirtu Qaddis tiegħu u nkunu ġisem wieħed u ruħ waħda fi Kristu. Nitolbuk li huwa jagħmel minna offerta li tibqa' dejjem quddiemek biex inkunu nistgħu niksbu l-wirt mal-magħżulin tiegħek, mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u mal-qaddisin kollha li kif nittamaw jidħlu dejjem għalina quddiemek. Għamel nitolbuk mulej li din il-vittma li terġa' tħabbibna miegħek tkun tasliem u salvazzjoni għad-dinja kollha. Wettaq fil-fidi u fl-imħabba l-Knisja tiegħek tul il-mixja tagħha fid-dinja, il-qaddej tiegħek, il-Papa Franġisku, l-Isqoftana l-Isqoftana Anton, l-Isqfijiet u l-Ministri kollha tiegħek u l-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ilqa' mulej bit-talb u bit-tieba, it-talb u x-xewqat ta' din il-familja li inti ridta tinġabar madwarek. Qader missier ħanin lil uridek kollha kull fejn jinsabu u għadhom miegħek il-koll. Ħenna l-ħutna l-mejtin għal dawk kollha li ħallew din il-ħajja fis-sewwa tiegħek, daħħalhom fis-saltna tiegħek fejn nittamaw li aħna wkoll għad naslu biex il-koll flimkien nitaxqu għal dejjem bis-sebħ tiegħek bi Kristu Siedna li bih inti tfawwar id-dinja b'kull ġid. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Iveżjes, il-mulej jifawwar id-dinja b'kull ġid permezz ta' Kristu. Għalhekk huwa dejjem lest li jipprovdilna. Imma fl-istess ħin qed jistedinna biex aħna wkoll nitalmu mhux inżommu l-affarijiet għalina. Imma dak li tak il-mulej, dak li il-mulej jipprovdilek, qed jagħtihulek biex issa int issir tixbħu u tgħaddih lil ħutek. U għalhekk ejjew nitolbu u ngħidu: Missierna li inti fis-smawijiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun it-tritient kif is-sema ejda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġġija tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija isliem u laqda li jint trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħinna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħinna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi dnubiet tad-dinja, ħin jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf.
nitolbu. Inroddulek ħajr mulejja tqarbina mqazza li bija saħħaħtna bħalma mlejtna b'din il-qawwa tas-sema hekk ukoll fit-tieba tiegħek għatina l-Ispirtu Qaddis tiegħek biex tibqa' fina sal-aħħar il-grazzja ta' ħajja sinċiera bi Kristus Siedna. Nixtieq nagħmlilkom avviż hekk importanti. L-ewwel il-Vanġelu rajna kif dik l-armlatat dak kollu li kellha biex tgħix. Bħalissa qed isir appell biex nagħtu mhux demna kollu, imma ftit demm, borża demm kapaċi jissalva ħajja ta' bniedem. U għalhekk ejjew aħna nkunu wkoll ġenerużi u nagħmlu dan l-att ta' karità bil-qalb. Aħna li aħna f'saħħitna, x'għandi aħjar jien minn ħaddieħor minn min qiegħed f'qiegħ ta' sodda, minn min hu marit. U għalhekk inħeġġiġkom biex għada minnu f'saħħtu imur jagħti id-demm fil-berġa tax-Xewkija bejn it-8 ta' filgħodu u s-sija ta' wara nofsinhar. Tinsewx tieħdu magħkom il-karta tal-identità. Impoġġu eżies il-familji il-morda tagħna taħt il-mant ta' Omna Marija, kif ukoll l-erwieħ mejtin ta' eżies tagħna. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.